Miexi b'ritmu tajjeb ix-xogħol fuq il-bini ta' ċentru tas-saħħa ġdid f'Għawdex b'investiment ta' miljun u nofs ewro. Dan iċ-ċentru ffinanzjat minn fondi tal-Ministeru għas-Saħħa u l-Ministeru għal Għawdex se jkun l-unika wieħed tax-xorta tiegħu fir-Rabat Għawdex. Id-deputat Prim Ministru u Ministru tas-Saħħa Fearne flimkien mal-Ministru għal Għawdex Justyne Caruana żaru l-binja li tinsab fi Pjazza San Franġisk. Il-binja mifruxa fuq żewġ sulari se jkollha l-faċilità ta' lift biex il-pazjenti li jkollhom problema ta' mobilità fosthom anzjani u nies b'diżabilità ikunu jistgħu jagħmlu użu miċ-ċentru kollu bla problemi. Il-Ministri qalu li ċ-ċentru tas-saħħa eżistenti jara madwar 180 ruħ kuljum u għalhekk inħass il-bżonn li jsir dan l-investiment biex il-Gżira Awċija jkollha ċentru tas-saħħa attrezzat bl-aħħar apparat teknoloġiku. Il-Ministru Justyne Caruana qalet li l-aċċessibilità tal-binja tkompli tagħmel għaxir għall-użu tagħha. Iċ-ċentru tas-saħħa eżistenti huwa bini antik, mhux adattat, mhux idoneu, huwa fi stat dilapidat. Allura l-ħtieġa ta' ċentru tas-saħħa ġdid li ser ikun propju f'din il-binja, binja prominenti li hija aċċessibbli kemm il-parkeġġ kif ukoll anke mill-venda tal-trasport pubbliku, però ukoll anke miċ-ċentru amministrattiv tal-propju tal-Gżira Awċija li huwa Pjazza San Franġisk. Id-deputat Prim Ministru Fearne saħaq li dan il-proġett ikompli juri kemm dan il-Gvern qiegħed iżomm kelmtu mal-Għawdxin fil-wegħda tiegħu li jtejjeb is-servizzi tas-saħħa. Ħafna snin ilu il-Gvern laburista ta' dak iż-żmien kien investa ħafna u fetaħ ċentri tas-saħħa madwar Malta u Għawdex kollha. Xi wħud minnhom diemu allura hemm bżonn inbidluhom u hemm bżonn oħrajn ġodda. Fil-fatt dan il-Gvern reġa' wara nuqqas kbir ta' snin bi jinvesti fiċ-ċentri tas-saħħa ġodda. Għandna ħark il-kop li huwa kważi les u ħajnfetaħ dal-waqt ra ġdid ix-xogħol tat-tendering mhix isew u llum flimkien mal-Ministru għal Għawdex Justyne Caruana żorna l-post fejn ikollna ċentru ta' saħħa modern u ġdid b'equipment tal-aħħar kwalità ġewwa r-Rabat Għawdex. F'Mejju li għadda ġiet inawgurata berġa fix-Xewkija b'investiment ta' madwar 80,000 euro. Dan fil-waqt li bħalissa għaddej ix-xogħol fuq il-proġett ta' sptar ġdid minn Stewart Healthcare li se jkunu qed jibnu wkoll l-iskola medika ta' Barts.